Għattini xahar konsekuttiv il-Partit Nazzjonalista kompla jsaħħaħ l-appoġġ tiegħu waqt il-Partit Laburista kompla jnaqqas fil-fiduċja tal-poplu. Dan joħroġ biċ-ċar mit-tieni survey tal-Gazzetta Malta Today f'daqstant xhur li juri wkoll kif bejn survey u ieħor il-Partit Laburista tilef 2 punti perċentwali. Is-survey juri li issa l-Partit Nazzjonalista jgawdi l-akbar appoġġ sa mill-bidu ta' Mejju ta' din is-sena. Sa minn Ottubru jiġifieri fi 3 xhur biss, il-Partit Nazzjonalista żied 6% fl-appoġġ. Konsegwenza ta' dan il-Partit Laburista issa jgawdi appoġġ ta' 41.5% tal-poplu Malti Wawċi. Al kuntrarju l-Partit Nazzjonalista kiseb dak li tilef il-Partit Laburista bil-fiduċja tal-poplu tikber b'2 punti perċentwali fl-istess perjodu. Fl-analiżi tiegħu għal dan is-survey, Kurt Sansona jinnota kif il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' jinsisti li ma jirriżenjax immedjatament minkejja sensiela ta' appelli biex jagħmel dan, fost oħrajn mis-soċjetà ċivili, il-unions u saħansitra 3/4 tal-Parlament Ewropew. Jiddikjara li dan il-fattur qed ikompli jagħmel ħsara mhux biss lil pajjiżna iżda anke lill-Partit Laburista li minħabba f'hekk qed ikompli jitlef l-appoġġ. L-analiżi ta' dan is-survey tindika wkoll kif issa l-Partit Laburista igawdi maġġoranza assoluta biss fin-naħa t'isfel ta' Malta u qed jitlef sew l-appoġġ f'żoni oħra bħal Għawdex u fil-Punent. Il-Partit Nazzjonalista saħansitra jgawdi l-fiduċja tal-maġġoranza tal-elettorat fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż fejn il-partit igawdi wkoll l-aħjar appoġġ tiegħu. Survey ieħor li kien sar fi tmiem Novembru din id-darba mit-Torċa kien ikkonferma din ix-xejra u wera li l-Partit Laburista naqqas 6% fl-appoġġ tiegħu meta mqabbel mal-istħarriġ preċedenti.